It's set to be a bitter winter for more than 500,000 Australians, with electricity prices expected to rise yet again. Il-medja u l-pubblikazzjonijiet akademiċi fl-Awstralja qed jirrapportaw li familja minn kull erba' f'dak il-pajjiż qed issiba diffiċli biex tlaħħaq mal-kontijiet tad-dawl u anki dawk tal-gass li qed jolew. Ir-rapporti qed iwissu li hekk kif fil-pajjiż bid-dieħla x-xitwa, iż-żidiet li qed ikun hemm fil-kontijiet se jagħmlu l-ħajja ta' dawn il-familji saħansitra aktar diffiċli. Ir-rapporti qed iwissu wkoll li meta n-nies ma jsaħħnux djarhom biex jifrankaw jew inkella jaqtawlhom il-provista tad-dawl għax ma jkunux ħallsu l-kontijiet, dan jeddet is-saħħa u l-benesseri tal-familji. Dan mbagħad itaqqal il-pis fuq is-sistema tas-servizzi tas-saħħa. Il-medja Awstraljana qed tirrapporta wkoll fuq l-hekk imsejjaħ faqar fl-enerġija, energy poverty. Qed jiġi kwotat studju tal-ġurnal internazzjonali Energy Research and Social Science li jiżvela aspetti ta' vulnerabilità moħbija fil-qasam tal-enerġija f'dawn iċ-ċirkustanzi. Tinxelbot saħamra ngħidu aħna dwar familji li qed jażlu li ma jsaħnux djarhom jew ma jixelux id-dawl jew inkella jżommu dan kollu f'livell kemm jista' jkun minimu biex jevitaw li jaslu f'sitwazzjoni fejn ma jkunux jaffordjaw il-kontijiet illi jiġuhom. Isir referenza wkoll għal nies li qed jażlu li jagħmlu użu minn faċilitajiet pubbliċi bħal doċċi jew li qed jaqsmu faċilitajiet ma' familji oħrajn biex imbagħad jaqsmu kont wieħed bejniethom.